Eżis telespettaturi nilqakom għal dan il-programm Il-Verità li issa daħal mhux ħażin fid-djar tagħkom u nixtieq nirringrazzjakom talli intom tistidnuni hemm fejn tkunu qegħdin tarawni, imma l-importanti mhux jiena f'dan il-programm, imma dak li qed inwasslilkom permezz tal-Ispirtu Santu li jtini l-awtorità għalikom biex tkunu tafu il-verità. Infakkarkom li għandi paġna fuq Facebook, dawn il-programmi wkoll ħajibdew ikunu fuq YouTube. U barra minn hekk jekk tkunu trixtiequ tistaqsuni xi ħaġa forsi ma tħallx fija fil-fond hawnhekk għalkemm qed nagħmel minn kollox u nitlob il-mulej biex inwassal dak li jridni nwasslilkom. Istaqsuni tibżawx anki jekk qegħdin tarawni bħala jien naf, minix ħedeqwa tagħkom, imma xi kultant, mhux xi kultant, il-kelma talla tniggess ħafna. Fil-fatt hekk tissejjaħ hija xabla li għandha dik il-ponta xi kultant ma ddoqqilniex għal widnejna, imma hi dik li hi. Alla lil Mosè kien qallu jiena u Alla dak li u. Issa, jew ħanimxi warajh, jew namlu Alla għalina. U kif joġob lilna. Imma mbagħad ikun hemm il-konsegwenzi. Alla huwa mħabba u nissuġġerilkom biex taċċettawh bħala sit salvatur tagħkom u tieħdu s-salib u timxu warajh. Għax huwa importanti li tagħmlu hekk. Qed norikom dawn il-programmi għamilthom naqra differenti minn l-iskeda li kelli qabel. Fejn jiena kont qed inġib ukoll testimonjanzi, ħanibda nġibhom ta' wkoll għax dawk huma testimonjanzi biex nuru li mhux intom biss tkunu għaddejjin minn ħafna problemi, mhux problemi biss, sumar, tuġijat, imma bis-saħħa ta' dawn it-testimonjanzi tgħidu ara, mela ara, da bħali jew di bħali għaddiet, mela ħanagħmel kuraġġ biex intikom kuraġġ biex intom mhux intom biss weħidkom, Ġesu stess qalilna jien ġibtilkom il-paċi, imma ħadbatu. Dik qalilna, ma qalinniex maħni sambatu, imma qalilna mbagħad wara di qiegħda fi Ġwanni 14 l-aħħar vers. Imma mbagħad wara jgħid imma jien irbaħt. Mela la rebaħu bħala bniedem nirbħu aħna wkoll. Għax Ġesu kellu jinżel mis-sema biex jgħaddi minn dak kollu li ngħaddu aħna. U għar minn hekk għax imbagħad mitalina ħallas il-prezz għalina ġiet b'xejn. Imma kien hemm Ġesu li ħallas għad-dnubiet tagħna. Għax aħna maħniex den li mmorru quddiem Alla, ma bis-saħħa tiegħu nistgħu ngawduh issa l-eternità. Għala bis-saħħa tiegħu għax qabel id-dnub ma kienx jinħafer, qabel kien jitatta. Bekk kienu joffru annimal jew pigeons jew dawn kienu joffruhom għad-dnubiet tagħhom, imma issa il-ħaruf il-ħaj, il-ħaruf talla li huwa Ġesu, patta għad-dnubiet ta' min emmen u sa jemmen. Għax l-importanti huwa aħna bil-fidi insalvaw, ħanarġa' nirrepetilkom, bil-fidi insalvaw, mhux bl-opri tajba. L-opri tajba rridu nagħmluhom mbagħad bisħat tal-Ispirtu Santu u iktar ħanamlu, iktar ħanejnu dak li jkun, iktar ħankunu kapaċi li naħfru lill-edewwa tagħna, nkunu kapaċi li nħobbu lill-edewwa tagħna li mhijiex faċilità. Imma bis-saħħa tal-Ispirtu Santu iva. Inħobbu l-edewwa tagħna u nitolbu għalihom. U mbagħad inħalluhom f'idejn Alla. L-edewwa tagħna m'għandniex jirriduhom, ma jfissirx li aħna rridu nimmorru noħdulhom bidejhom u irridu ma rridux inkunu naiv, irridu nkunu r-ras u mhux id-demb. Ġifieri ara kemm hemm tagħlim f'dan kollu dan it-tagħlim jiena ġibtu kollu mill-kelma talla.
f'dawk il-kodba biss li huma ispirati, noqogħdu attenti x'inkunu qegħdin naqraw. Li jkunu importanti li jkunu ispirati mill-Ispirtu Santu. Għax bekk jaqblu. M'hemmx kontradizzjonijiet fil-kelma tal-Alla. M'hemm l-ebda kontradizzjoni. Alla huwa perfett. Ma sibt l-ebda gidba jien. Fej kolli xi dubju nidħol fil-font nistaqsi lill-pastor tiegħi u jtini risposta dejjem minn hawn. Bekk intikom jiena ir-risposti taw. Mela, ħanibdew il-programm għax għandna ħafna xi ngħidu, rid norikom il-feature, biss ħanaqralkom naqra dan din l-iskrittura. Mill-ewwel ittra ta' Petru ħarġitli, u iva, taraw kemm minix perfetta jien. Mela, l-ewwel ittra ta' Petru, kapitlu 1 minn vers 14. Ara kif iridna l-mulej kif għandna nkunu. Bħala uliet ubbidjenti, ġifieri uliet Alla, irrid infakkarkom skont il-kelma tal-Alla, da mhux jien qed ngħidha, mhux kulħadd huwa uliet Alla, kull min jemmen fi Kristu. Qiegħda ċara u tonda John 3:16 li Alla tant ħabb lid-dinja li bat lill-ibnu l-waħdini biex kull min jemmen fih isalva. U Ġwanni kapitlu 1 ifhemilna kull min jemmen fih insiru aħna uliet Alla. Qabel ma naċċettaw lil Kristu, missierna jkun Satana. ċara u tonda qiegħda qed immurilkom mill-ewwel eżatt ħalli tifhmu. Ma minix qed indurilkom mill-lewża kif jgħidu. Le, għax m'hemmx ċans. M'hemmx ċans, l-affarijiet qegħdin isiru wis malajr. Mela, bħala wlied ubbidjenti tgħixux skont il-ġibdiet ta' qabel, kif kontu qabel ma ġejtu għand Kristu, meta kontu għadkom tgħixu fl-injoranza tagħkom, ma sintendi ma tkunux tafu ċerti affarijiet ma jgħidu n-nies, ma jibaċċi n-nies, jew inkella ma naqrawx il-kelma tal-Alla, nkunu injoranza hija. Mhux inkunu maħniex ta' jew hekk, inkun nuqqas ta' knowledge. Dak li tfisser, iżda bħalma qaddis u dak li sejħilkom, mela aħna x'aħna u li Alla qaddisin. Mela kif naċċettaw aħna lil Kristu nsiru qaddisin. Dak li nissejħu, kunu intom ukoll qaddisin fl-inġiba tagħkom kollha. Għax hu miktub kunu qaddisin għax qaddis jien għal Kristu stess. Mela aħna rridu nixbħu lil Alla saħna. Maħniex perfetti għalhekk ħanarġa' nirrepetilkom li ġi Ġesu. Maħniex perfetti imma għamlilna wej. Wej sabiħa ħafna li s-Satana ma jistax jagħmilha dik. Alright, u laqqas l-anġli għax aħna kreati fi ġbija ta' Alla. Nimmorru quddiem Alla u nitolbuh maħfra f'isem Ġesu. U hemm minn dak il-ħin narġgħu nsiru perfetti għax inkunu iktar bojot mis-silġ tgħid il-kelma tal-Alla. U jaħfrinna l-importanti li nitolbuh din il-maħfra minn qalbna. Ħanaddu għal dan il-feature ħalli wara r-riklami mbagħad niġu għas-suġġett li konna qegħdin nispjegaw dwar l-aħħar sakemm tasal id-dinja biex tispiċċa. Arawha.
rajtu dak sakemm jiġi Ġesu għat-tieni darba din id-dinja sa tgħaddi minn dan kollu. Tridu tgħaddu minn dawn l-affarijiet inta. Għalhekk qed nagħmlu l-Mulej provdilkom dan il-programm. Grazzi Mulej, għax konti kienu tolbu kif sa ngħidilhom il-Maltin imma jien kien il-Maltin. Għax jien bħalkom kont ma kontx nabdaw l-affarijiet għalkemm huma miktubin. Hawnhekk. Ma kontx nagħti każ u lanqas kont nifhimhom. Għax titl-ewwel taċċetta li Kristu biex tifhem għax il-kelma tal-Alla hija miktuba għal dawk li jemmnu ta'. Kull min jaqraħu ma jemmix għalih huwa ktib bħall-oħrajn. Ma jemmaħu xejn. Imma minn għandu l-Ispirtu Santu, aħna nibdew naraw affarijiet differenti. Għajnejna jinfetħu għax nkunu għomja qabel. U daw l-affarijiet, anka minn ma jarax fil-verament fizikalment, jibda jismaħħom u jibda jarhom xorta min jemmen. Inkredibbli xi ġmiel qahwa hawnhekk. U kollox biex jafżana, biex aħna ma jħobbna wisq Alla. Huja fil-futur u hekk għalhekk kitibulna. Sintendi nies oħrajn irrevelalhom kollox sa jiġri. Orihom, immaġinaw il-Ġwanni fl-Apokalissi qed jara dan kollu kif sa jispjega dak iż-żmien. Jara l-helikopters, jara l-ajruplani, bis-simboli sa jispjega, imma issa mbagħad sa ftit ta' snin ilu anka jien ma kontx nista' nifhem għax din il-marka li kont qedtilkom fil-programm ta' qabel, il-marka ta' 666, kont naħseb li tkun marka, nista' qegħdin nirrealizzaw li tkun ċippa, għax di ċippa diġà tista' tagħmel inti daqshekk informazzjoni. Li tibda tkun minflok l-identity card u x'jismu l-credit card u tkun ħaġa waħda, inti taċċetta xi hija xi ħaġa normali diġà bdiet. U allura insa taċċetta mingħajr ma trid għax kif konna qednilkom fil-programm ta' qabel bija trid tixtri, bija sa jkollok l-ikel u anke affarijiet u ħwejjeġ kollox bija biex tmur il-bank u biex daka ma tista' tagħmel xejn mingħajrha. Imma awtomatikament kun tajt lilek innifsek lix-xitan, lil ruħek lix-xitan. Allura please taddux minn dan kollu għalhekk qed nagħmlilkom dawn ħalli ngħid għall-inqas il-ħadd ħajkunu fuq YouTube ukoll u llum kważi kulħadd jinsu għandu l-interactive. Allura tista' tagħmillu post, tista' tarġa' tagħmillu lura, araw sew u wiflu sew. Għalikom jien qed ngħidilkom għax jiena salva. Skont il-kelma tal-Alla jiena salva, jien naf fejn sejra. U llum reġgħanna lil-ħija fil-Mulej. Il-lentni. Ringrazzjak għal din it-tielet stedina. Anzi, nirringrazzja lilek. U tal-Mulej li qed ringrazzja l-Mulej ukoll qed jużani biex toħroġ il-verità. Iva din. Għadkom ma tafux il-feħli konna meta jużana il-Mulej. Kif ngħidu, kif qedtilkom anka drabi, li żbaħ ġob li għandna. Ekku. Ġob, mhux għax nitħallsu ta' Le. imma il-feħ li konna u Ekku. Is-sejħa tan-nisrani u ta' kwalunkwe bniedem fuq din l-art naħseb li xandar u evangelizza, għax għanedin fi żmien ta' evangelizzazzjoni, kif jgħidilna f'Mattew. Sakemm il-kelma ma tiġix imxandra fl-erba' tirjieħ tad-dinja, it-tmiem mhux se jiġri. Il-Mulej tingħada ċans. Għassa naddu għal-riklami. Għada l-waqt? Iva, mux dal-waqt issa. Issa? Mela, uqodu għem għax għanna ħafna xinajdu issa. Għattini biġrija ta' Ġesu. Mux għal-ħatfa issa għedin nitkelmu, meta għajarġa jiġi Ġesu fid-dinja issa. Wara riklami. Il-verità tibqal dejjem. Il-verità tibqal dejjem.
il-verità Kristu ma nixbax ngħidha jiena di, ħalli tidħlilkom ġo moħħkom. U biss il-verità. Mela, konna ħanibdewlhom tassa nagħmel imma. Ħanati naqra reżumé taż-żewġ programmi li għamilna. Tista' tidħol taf flimkien miegħi jiġifieri. Mela, konna dnilkom li daw l-affarijiet li qed jiġru bħalissa diġà qegħdin miktubin jekk taqraw ukoll Matthew 24 ħalli tmorru ħalli tara meta saqsewh l-apostli d-disċipli sa jiġri fl-aħħar tad-dinja, mhux għall-aħħar żminijiet. Mela, u qed jispjega x'jiġri, mela, gwerra kien hemm minn anke minn qabel ma twilit jiena, immissara u x'qiegħed jiġri. Imma kif nista' nispjegalkom ukoll, il-valuri kienu xorta qawwijin, imma miktub li l-bniedem ħajibda jitbiet iktar minn Alla. It-tajjeb sa jibda jidher ħażin u l-ħażin sa jibda jidher tajjeb. Ħajibda jkun hawn trasformazzjoni sħiħa fid-dinja u da kollox hawn miktub aqrawhom Matthew 24 u 25 għax jibqa' sejjer biha. Mela qednilkom dwar il-ħatfa. Issa, hemm ukoll miktub li sakemm il-kelma ġifieri the kingdom of the Lord kif issa Natalla. Ekku. Tittixxandar mal-erba' tirjieħ. Issa u l-internet u wara fejn ħa tasal. U kemm id-darbettilkom u fejn m'hemmx internet tibża sajbat il-mulej anke fil-ġungla, anki jekk ikunu jafu għax il-qawwa tal-Ispirtu Santu tħeġġiġna, araw kemm hawn Kristjani, aħna nirringrazzjaw il-Alla li ġejna fuq din naqra ta' gżira li għandha demokrazija, għax ġo pajjiżi oħra laqas issa tmur ix-xandar, anke biex jiltaqgħu jaħasra fil-magħluq jew xi taħt l-art, għax jekk jaqbduhom joqtluhom. Imma hemm min qiegħed jinqabad u ilu jinqabad minn dak iż-żmien kemm tawhom il-Kristjani biex jikluhom liljuni biex jinqatlu wara kemm ilhom il-Kristjani jibatu u anke biex jinħarqu fl-Inkwiżizzjoni għax kienu jseħħulhom sħaħ għalhekk għax ma jridux jemmnu. U l-martri għadhom sal-lum. Il-mart ta' żgur għadhom sal-lum. Imma ħajżidu iktar. Imma l-importanti li kulħadd ikun sema' issa, jekk inti temminx jew le, biċċa tiegħek. Hija biċċa bejnek u bejn Alla. Aħna maħniex qegħdin hawnhekk. Jiena dal-programmi mhux biex nikkonvertikom. Ġesu ħajkonvertikom aħna biex niżiraw. Iż-żerriegħa issa inti tkun bejnek u bejn Alla. X'sa tagħżel? Jew li tibqa' tgħix imbagħad tal-eternità ma' Alla jew l-infern. M'hemmx triq tan-nofs. Ħanerġa' nirrepeti, m'hemmx purgatorju min hawn irridu nsalvaw kif. Diġà spjegajtilkom ukoll fil-bidu tal-programm u ma nafx kemm il-programm ngħidilkom ħalli forsi tidħol f'moħħkom mhux biex nagħmlilkom brainwash kif jgħidu għalkemm Alla ħassilli moħħi tagħlili u bil-broxk ukoll. Iva, naddafni u naddaf li moħħi ħalli nkun nista' nara sew. Niftakar nara sew, Iva, tara sew u nara ċerti affarijiet nibda mi xawwa u nkun irrid inxandru lilkom. Mela, fejn kont wasalt? Mela jiġi. Konna se nagħmlu daqsxejn sur epilogu ta' dak li għamilna s'issa. Mela aħna qedna mela titixxandar u mbagħad jiġi Ġesu għall-Knisja dik li għednila tissejjaħ il-ħatfa, ir-rapture, m'hemmx kelma rapture għalkemm hemm rapjo fil-Grek. Jiġifieri ħan inħatfu ħajjiġi għall-Knisja tiegħu. Hija l-Knisja tiegħu dak li jemmnu fi Kristu li ħadu s-salib u mxew warajh. Mhux jimxu wara dawk li jisimgħu imma billi jiċċekkjaw u jkunu jafu x'hemm miktub fil-kelma tal-Alla u x'irid minnhom. Mela, l-Knisja tiegħu
bit-tfal innoċenti b'kollox sa jinħatfu. Issa, dan ma jsirx qabel jgħidilna Pawlu, 2 Thessalonians chapter 2, arawa kollha. Tessalonkinu xek bil-Malti. Marija Tessalonkinu. Tini kapitlu, Tessalonkin. Mela, u emmek jgħidilna u koll ma tiġix il-ħatfa qabel ma nkunu nafu l-Antikrist minu. Sakemm ma jiġix revelat. Revelat. Ġifieri aħna ndunaw minu għax hawnhekk hawn il-karattru tal-Antikrist u sa jagħmel kollox. Mela wasanna li l-Antikrist hawn sa jkun. U da l-Antikrist sa jġib il-paċi, sissa paċi żgur li mawx, minn hemm ħan indunaw. Mela da sa jagħmel ma rridux ninsew li il-Lut u anke l-Musulmani għadhom qegħdin jistennew il-Messija tagħhom. All right, biex noqogħdu attenti. Allura mhux kulħadd għadu jemmel li Ġesu huwa l-Messija, għadhom qegħdin jistennew. Allura jista' dan iqarraq bihom. Għalkemm hemm miktub li mbagħad il-Luts huma dawk li ħajindunaw li fil-programm ta' qabel qednilkom il-liema il-Lut se jkollhom l-unika nies. Jkollhom parti fil-evanġelizzazzjoni wkoll. Li huma stess mbagħad ħajxandru li Kristu huwa l-Messija. Qed tifhem? U se jkun hemm dawk iż-żewġ profeti wkoll li qedtilkom li mbagħad minn għalihom. X'aktar x'jaħsbu li huma Marija u Mose. U sa joħroġ in-nar anke minn ħalqhom jagħmlu. Imma anke l-Antikrist se jibda jagħmel il-mirakli u għandu l-poter li bħalissa jagħmel mingħajr ma juri minnu. Ma ninsewx li anki ix-xitan jista' jidher f'anġlu tad-dawl biex noqogħdu attenti. All right, u dan jippermetti. Imma min ikun jaf il-verità u sa jqarrah biha, għalhekk huwa importanti jkunu nafu x'hawn fil-kelma tal-Alla. Mela, sa dan it-tant meta aħna nkunu hemm ma' Kristu qed ingawdu lilu. Hawnhekk sa jsiru dawn id-diżastri kollha li rajtu f'dak il-feature li għamiltilkom qabel ir-riklami. Tridu tgħaddu minn hekk. Dan sa dan it-tant tal-bidu ħajkun hemm il-paċi, sa jagħmel kuntratt, mela ħajkun hemm l-Antikrist, il-false prophet u l-bestja, id-dragu. Okay? Kunu tlieta. Fil-fatt grazzi sur direttur Wilfred ħieta li qed torina partijiet minn dawn l-affarijiet. Id-dinja sa tgħaddi minn dan kollu. Issa, barra minn hekk dak li jkunu ħadu l-marka u kif qedtilkom ta' 666, no turning back, jekk forsi xi ħadd jinnaf jista' jaqta' idejh biex forsi jiġi f'sensieħ. Għassa jkun hemm se jaqta' anke jdejk, għax kien għalinna ħjar ukoll Ġesu ħjar taqta' jdejk u tidħol bit waħda milli tintilef. Fil-fatt qiegħed jorina wkoll raġa grazzi. Id-dinja sa tgħaddi minn dan kollu, mhux sa tinqered dan mat. Mhux sa tinqered kollox f'idejn Alla. Imma jkun hemm ħafna nies li sa jinqerdu. U ħajkunu kundannati. Mela, dil-parti wkoll saret, mela għednijilkom. Mela, sa jiġri mbagħad, sa jiġi din hija is-second coming, sa jiġi Ġesu, u aħna ħaniġu miegħu. Mela, meta ħajsir hekk? Dan għall-bidu ħajkun hawn il-paċi kif qedtilkom, u mbagħad in-nies sa jindunaw li dan mhuwiex Kristu l-Messija. Kif jindunaw għax jkun irrid li n-nies jibdew jadurawh, jkun hawn ħafna nies li jkunu waqgħu għat-tentazzjoni tiegħu jagħmilha u Alla. Aqrawha dik 2 Thessalonians chapter 2 jispjegalkom kollox sal-aħħar. U hemm miktub ukoll li Alla jkompli jagħlaq għajnejh il dawk li ma jridux jemmnu biex noqogħdu attenti biex jibdew jemmnu iktar il-gidba tiegħu tal-Antikrist, gidba tas-Satana, u mhux il-verità. Ġifieri fidejkom. Importanti naħseb nagħmluha ċara mela tara dal-programm li l-Antikrist u l-moviment tiegħu
mhuwiex identifikat bħala xi pajjiż jew xi grupp partikolari, imma il-moviment tal-Antikrist huwa moviment li se jiġbor fih ħafna reliġjonijiet differenti, twemmin differenti, ideoloġiji differenti. New World Order sħiħa biex jkollu il-kontroll tagħhom daw ikun on top. Eżatt. U li dak li għajtu biss jott, isu bħal dittatorjat. Eżatt. Dittatorjat pratikament. Eżatt, prosit, thank you, tam. Tibżax, kompli ta' fej Le, jena nħalli li Le, anzi ta' mill-li pieċir, ħalli dak li ninsajjena. Għalek nistidnek, mux għaxħej. Le, mela, sewa. Sewa għamilt. Mela, wasanna sal-Antikrist li ħajkun politikant, ħajkollu daw il-xej jam ikun jista jagħmel mirakli. U nistgħu ngħidu koll fil-waqt li l-awtorità u l-poter tal-Antikrist ġejjin mill-bestja u mill-dragun, minn dawk it-tnejn li qegħdin jissapportjaw. Il-qawwa tal-Nisrani ġejja mill-qawwa tal-Alla u tal-Ispirtu Qaddis li qed jiggwidah biex jagħmel discerniment u jinduna kif tajjeb int mill-qerq tiegħu. Eżatt. Jiġifieri dak huwa l-punt li aħna nindunaw bil-qerq tal-moviment tal-Antikrist, li l-ispirtu tal-Antikrist minn dejjem kien. Kien, eżatti, mela. Imma issa qed jeħrax u se joħroġ u jiġi revelat forma ta' persuna. Għaxu jrid jikopja lil Ġesu. Dak il-punt. Hekk irid jagħmilha tal-Messija. F'xi darba naqralkom il-karattri wkoll tiegħu sa jkun biex ukoll tkunu tafu. Ħalli mbagħad inkomplu, mela. Barra minn hekk dan jgħidu wara 3 snin u nofs jindunaw, allura ikisser il-kuntratt. Xu jagħmel patt? Ta' 7 snin. U jagħmel isu bħal agreement ta' paċi. U dan l-agreement ta' paċi, n-nies jgħidu fl-aħħar waslet il-paċi dejjema li d-dinja ilha tant tistenni. Kulħadd jirrileksja. Stampi għandi kun ta' nies li qegħdin jieħdu pjaċir. Ma nafx hekk ma tistax issibhom hemm sur direttur. In-nies tkun jiġifieri paċi paċi falsa. Ikun hawn anke ikollhom il-flus, ikollu jiġifieri l-affarijiet ikun hawn benessere kbir, ġeneral. Din imma għall-aħħar wara din. Qabel il-ġudizzju qegħdin naraw din ġejja li mela tibżax ma jimpurtax issa narġgħu norruha din. Mela, wasalna mela, n-nis jibdaw jindunaw, mela mbagħad ma jibdewx jaċċettawh. Dan meta Ġesu jiġi second coming u kulħadd ikun kull lajn li tara. Fil-fatt, itkantawha ukoll anke intom u l-mulej, kull il-kobba tmil, kull il-sien jistqar. Anka minn ma jemmiex sa jkollu jinżel għal-cocktail meta jiġi. Mela, imma dik sa jiġi Ġesu wara li ikun hawn dawn id-diżastri, tribolazzjoni kbira u anki xejdulhom plagues. U anki pestilenzi. Pestilenzi u hekk, u n-nies jibqgħu jidaw balla. Alla voli qegħdin jaraw u qegħdin jgħaddu minn dawn l-affarijiet kollha minn flok. Flok iduru lejn Alla aktar jistgħu. Għax ikun hemm kontroll kbir. Fil-marka tal-bestja. Ikunu omja u ma jistgħux jaraw kompletament omja. Mela għalhekk qegħdin nagħmlu dan il-programm. Biex jiftħinna jnejna. Biex intkom tkunu tafu. Mela, barra minn hekk ħanarġa nirrepetilkom, aħbuha jekk għandkom Bibbja, aħbuha għax imbagħad l-informazzjoni sa dan it-tant minn hemm sa ssibuha l-Ispirtu Santu jkun telaq mal-Knisja. Jiġifieri intom imbagħad informazzjoni minn hemm fil-fatt l-Antikrist ħajjagħmel minn kollox ukoll biex jeqret il-Bibbja u wkoll meta ninħatfu kemm hawn affarijiet raġgħu bdew bl-aljeni fuq YouTube li raw dik u l-oħra raġat qed dik għax l-Antikrist sa jgħid dawk inħatfu mill-aljeni. Vera l-anġli huma aljeni għax dawk huma affarijiet li mhumiex tad-dinja għalkemm jiġu hawnhekk ukoll min jaf kemm inkunu ltqajna ma' anġli u kunu kellimnihom mingħajr ma nafu li huma anġli u kunu ikun bagħthom lil mulej għax kemm il-darba nżidu. U l-istess ħaġa anke demons.
Kemm importanti ħafna, biex inkompli ma dak li qed tgħid, kemm importanti li hawn dit it-teknoloġija li tant tista' tqarraq. Kemm importanti li nkunu sodi biex aħna nagħmlu discerniment, biex aħna narfu dawk l-anġli tal-la jew l-anġli tax-xitan. Dik hija teknoloġija li qed jużaw l-anġli tax-xitan li waqgħu biex jingannaw il-bniedem, jew inkella huma l-anġli tal-la li qegħdin jippruvaw jgħinuna. Jiġifieri hemm baħar jaqsam bejniethom. La semmejna l-anġli, illa diġà għaddit 20 minut oħra diġà. Kemm ngħidilkom dil-ħaġa x'la semmejna l-anġli. Mhux l-anġli rridu nitolbu, ir-relazzjoni mhux mal-anġli tkun, imma Alla il-Missier f'isem Ġesu. Nitolbuh biex jibatilna l-anġli ħalli jipproteġina iva. Imma ir-relazzjoni malla biss tkun. Okej? U anka lilu biss għandna nqimu. Però nistgħu dejjem ukoll nitolbu lill-Alla biex jibgħat l-anġli protetturi tiegħu biex anke jgħaddulna messaġġi, għax anke jgħaddu messaġġi l-anġli. Jista' bniedem, jista' jkun bniedem jgħat ma' ġembek, ikun angels unawares jgħidula il-kelma tal-Alla. U min jaf x'għandna madwarna aħna jipproteġina. Ħana dwar riklami inkomplu ngħidulkom issa fuq is-second coming of Jesus. Il-verità tibqal dejjem. Il-verità hi Kristus. Il-verità tibqal dejjem. Mela, ħanaddu mill-ewwel issa għat-tieni miġġija ta' Ġesu meta jiġi hawn fid-dinja. Mela, ġej wara dawk id-diżastri kollha li rajna f'dak il-feature. Alright, u ħajjiġi wkoll flimkien magħna, flimkien mal-Knisja tiegħu. Issa, aħna il-ġisem tagħna ikun tbiddel ġisem glorjuż. U aħna ħankunu għalina bħall-anġli Ġesu, ma nkunux nistgħu niżżewġu. Imma meta jiġi Ġesu, ħajkun għataw nies dawk li jkunu salvaw minn dawk id-diżastri kollha. U Ġesu sa jiġi u fil-vera sens tal-kelma sa jammar fostna u mhux tal-li hekk, tal-li għal 1000 sena. Għal 1000 sena? Għal 1000 sena fid-dinja sa jkun hawn din il-paċi u nistgħu ngħidu nkunu qegħdin ngħixu mhux aħna nkunu ġiġa bdejnija. U din il-paċi ilna li bdejnija minn meta tajna. Ħajjitna l-Kristu dik il-paċi ħadd ma jista' joħodilna. Dik il-paċi ġab mhux fid-dinja lissa, Ġesu, il-paċi f'qalbna kull min jaċċettah. Dik li għandna l-paċi. Anka meta nkunu imdejqin jew xi ħadd iweġġaqna. Dik il-paċi li jista' jagħtiha biss. Eżatt. U ma jista' jieħodha ħadd. Ħadd. Mela, u Ġesu jiġi darba u jibqa' hemm aħna t-tempju tiegħu. Okej, fl-ispirtu fil-verità. Mela, u għal 1000 sena daw in-nies li ħajkun hawn, tintendi, tix nibdew naqrawlhom anke issa mill-kelma talla u nitlob ukoll lid-direttur biex jiġibilhom ukoll ħalli naqrawha flimkien. Ekku, fil-fatt, aħna se nsibu Iżajja 11, kapitlu 11. Il-testament il-qadim ukoll hemm sal-aħħar tad-dinja wkoll. Ġifieri mhux għax qadim, għax dak huwa sa qabel ma ġi Kristu, imma mhuwiex qadim, għax għadu tajjeb. Fil-fatt qed issemmi qadim u ġdid, aħna rridu ngħidu li Alla huwa restawratur, iħobb jirrestawra. Alla mhux jaqbad id-dinja u jgħidilha inti midimba u narmik. Ħan irrestawra kollox kif konna anzi aħjar milli konna fil-ġdien tal-Eden. U hekk se naraw issa. Mela, ara xi ġmiela. Mela, minn fejn Iżajja? Mela, Iżajja 11. Iva? Skużawni, ħana ftit, Iva, Iżajja 11. Minn vers 6 sa 9.
Ok, aqra għanna ħin. Ara xi ġmien sa Mela, il-lupu jammar mal-ħaruf u l-leopard jinxteħet mal-gidi u l-oġor u l-ferħ tal-iljun u l-imsemmen fost il-bejjem joqogħdu fl-imkien u t-tifel żejr isuqhom. Il-baqra tira mal-ors u l-friħ tagħhom jinxteħtu fl-imkien u l-iljun jiekol it-tiben bħal gendus. It-tarbija tal-ħalib tilab fuq it-toqba tas-serb u t-tifel miftum idaħħal idu fil-bejta tal-lifa. La jagħmlu ħsara u lanqas jeqirdu fuq il-għolja kollha mqazza tiegħi għax l-art tkun mimlija bil-arfa tal-mulejn bħalma l-ilmijiet jiksu il-baħar. Xi ġmiel. Mela, f'dawk l-1000 sena, sintendi kif edna, l-Antikrist, Satana u l-bestja dragun, sa jingħalqu ġobir jgħidlek. Jingħalqu. Allura ma jkunx hawn dnub. Jiġu mrażnin il-kelma fil-fatt, jitraznu. Ma jkunx hawn dnub, di qiegħda f'Revelazzjoni. Allura kulħadd ħajibda jgħix kif kienu jgħixu Adam u Eva nista' ngħid qabel ma waqgħu fit-tentazzjoni tax-xita. Kun hawn dik l-armonija, kun hawn dik l-istabilità, kun hawn dik l-integrazzjoni. Ġenerazzjoni tarġa' tikber għax ikun hawn ukoll nies ikunu jistgħu wkoll jiżewġu ġifieri jgħixu kulħadd fil-paċi hawnhekk ikun hawn ħafna il-ġmiel li sa jkun hawn f'din id-dinja u mbagħad għandna aktar skritturi sa naqrawhom ma noħodix bi kbira wkoll għax il-kelma tal-Alla tindikalek li Alla ma joħloq xejn għal xejn. Li narġgħu naraw dawk l-annimali li tant ħabbejna meta konna fid-dinja. Sintendi, qabel ma sar id-dnub, l-annimali kienu jgħixu, kienu jgħinu wkoll, huma pjuttost kien Adam kien joqgħod paxxut. Ma kienx ikollu għalfejn joqgħod jaħdem. Ġifieri Alla ħalqilna l-annimali għalina biex jgħinuna. U mid-dera kien hemm ukoll din ir-relazzjoni mal-annimali li kienu jitkellmu. Kien hemm fis-sens li kien hemm din ir-relazzjoni li jinftehmu. Mhix simbolizmu. Fil-fatt, le żgur hija lettera mela għalhekk Eva. Ħalli ngħidu Eva, Eva li sem Eva sar wara dnub, il-mara ta' Adam x'ismu ma kienx xi ħaġa kbira għaliha li s-serb qiegħed ikellima, ġifieri ma qaditx tistaġeb mill-ewwel waqgħa tat-tentazzjoni għalih. Ġifieri u anki Adam imbagħad għax hu kien responsabbli Adam ir-ras, kien jaf kemm kien paxxut il-għala rejt iktar. U x'ġara wkoll? Webbes rasu, ma qallux per każu aħfilli mulej ta' dnub li aħna ta' tentazzjoni, għallu mhux il-mara li batli. U dik il-pride għada sal-ġurnata tal-lum fina, Rridu waħlu fattiħor. Flok waħlu fina fusna. Mhux fattiħor, falla. Kemm hawn min ikollu rabja? Alla, għadin qiegħed jiġrilna Għax m'hemmx umiltà, hemm prajdu. Il-prajdu għax ma nafux ukoll xaw. Il-prajdu qatt il-Luċiferu qatt il-bniedem. Eżatt, għax the pride came before our... Supervja. Mela supervja, mela l-orgolju, qabel ma ġiet kreata id-dinja. Għax ix-xitan rrid jilħaq Alla. U għadu sissa jrid jagħmilha, għadu sissa. U tant kemm hawn supervja u orgolju li sirna nibżgħu minn xulxin u l-liġijiet kważi ġabbuna għaż nistgħu nuru affezzjoni lejn xulxin. Mela, lejn xulxin. Għaż nistgħu nużaw human touch lejn xulxin. Mela, għax jiġi jinsek inti sissa. Isek qed tabbuża. Qed tabbuża x'tanna. Insomma, jien l-istudenti tiegħi qabel ma jtuni kikista. Ma noqgħodx għax ngħidilhom inkella noqgħod nikbi. Le dik bqajt inżomma u nirringrazzja l-mulej tal-iskola tiegħi mhux biex nagħmel pubbliċità, imma jien biex nuri laqda li hija importanti ħafna jkolli l-ġenituri jiena magħhom u fis-sens li ma tfaq imma fil-fatt hekk qed jiġri anke fl-iskejjel. Qegħdin jibżgħu qed ikollhom it-tensjoni anke l-ġenituri, it-tensjoni li jekk dan jien naf tifel. Fil-fatt, il-human touch is healing psikoloġikament, it is healing. Mela aħna qegħdin noqtlu
il-natural healing process. Eżatt, prosit. Ġifiri spiritualment, mentalment, fizikament, aħna imjasrin. Meta Alla ġibi ġitira l-ħelsin. Ħelsien, mela. Fuq is-salib, għal-mulej għal dak li jina neħles, neħilsu tassew. Ġifiri mux nofs leħja l-mulej tassew. In full mela. and final settlement dak li għamel Ġesu Kristu fuq is-salib. U aħna t-nejxu imjasrin, meta għanna l-qawwa u l-poter, miktuba li jina unek. Jina u inti le, tamma, fl-istess. Mux għattajt għalija, jena għattajt. Eħe, Għal min ma jridx jiftaħ dak li għajnejh. qed jiġri. Għal min ma jridx jiftaħ għajnejh. Mill-ewwel tibża llum kif qed tgħid inti. Tibża, Fil-fatt tibża. qiegħda miktuba ma nafx hekk ma ġieli xettilkom dik minna li qiegħda f'Timiti. Sa dan it-tant ejja Iva. naqraw iktar minn dak li inti. Mela, aħna se naqraw issa minn Revelazzjoni kapitlu 20 biex inkomplu nikkonfermaw dak dak li li qal qrajna. il-profeta Iva. Eżajija li daw l-1000 sena se jseħħu. Mela, flima Apokalissi. Mela, Revelazzjoni u Apokalissi kapitlu 20 Okay, minn vers 1 sa 4. all right. Nista' nibda? Iva, Mela, u rajt anġlu nieżel mis-sema li kellu l-muftiħ tal-bir tal-abbissi u l-katina kbira fidu u qabad id-dragun dak is-serp il-qadim li x-xitan u Satana u rabtu għal 1000 sena u tefaw fil-bir tal-abbissi li qafel u s-siġilda biex ma jqarrakx aktar bil-ġnus. Sa ma jintemmu l-1000 sena wara dan ikollu jinħal għal ftit żmien. U rajt tronijiet u dawk li għadu fuqhom u lilhom ingħata l-ħaq u rajt l-erwieħ ta' dawk li kellhom rashom maqtuha minħabba x-xhieda ta' Ġesu u minħabba l-kelma talla li ma imux lil bima u lanqas li xbija tagħha u lanqas ħadu l-marka tagħha fuq ġbinhom jew fuq idhom u għexu u saltnu ma' Kristu 1000 sena. Għax ikun hemm min jirnexxielu ma jħodix il-marka u ma dawn iridu jinħbew għax jekk jaqbadhom għax dik tkun liġi awtorità li bil-forsi toħodha għax jew jaqtalek rasek jew inti titmur x'imkien ġo xi post. U spunt importanti tal-liġi, għax insemmejt liġi, mela rridu nosservaw nqogħdu attenti li mhux kull liġi il-nisrani u obbligat li jsegwiha. Mela. Iktar u iktar meta hija xi ħaġa antikristjana bħal din. Mela kemm hawn liġijiet mux ngħidlek bil-fors Malta, ma madwar id-dinja, li huma għandhom l-ispirtu diġà tal-Antikrist. Qiegħed jaħmi dik il-ħaġa li ġibna il-sira kompletament tiegħu hekk iġibna literalment. Darna ma ħaj. Eżatt. Naqraw skrittura oħra għax tiskanta kif jgħaddi l-ħin. Ħafna. U nkun nixtieq li ngħidilkom kemm jista' jkun kważi kollox, mhux għax il-kelma talla dejjem hemm xi tgħid ta' ġifieri, għax issa il-programm li jmiss sa naqilbu wkoll mussa nibqgħu nitkellmu fuq, għax issa wasalna sal-aħħar u kważi, ma rrid ngħidilkom sal-aħħar f'dan il-programm. Mela, ejdilna sa taqranna minn fejn? Per eżempju, nistgħu naqraw biex naraw daqsxejn x'inhu l-iskop tas-saltna ta' 1000 sena ta' Kristu. Per eżempju, Iżajija 42, kapitlu 42, vers 1, per eżempju. Taf xirrit ngħid qabel għax inti għadek kif rajtu koll l-ewwel. Is-serb ħanarġa naqralkom ukoll minn kapitlu 20 li qrajna qabel. Kemm ngħidilkom naqra vers u waqabad id-dragun. Is-serb tal-Edem. Mela, dak is-serb li għadni kif semmejtilkom jien meta il-mara ta' Adam, okej, kienet waqgħa tat-tentazzjoni tiegħu, issa sar dragun. Għala, għax tmajnieħ id-dinja tematu ħafna bidnu bit tagħna. Ġifier dak huwa l-istess wieħed. U mbagħad jiġu jgħidulna li s-serp huwa simbolu. Tibilawx, la hemm serp hemmhekk fil-kelma talla serpem. Iva literalment, is-serp vera tanta. Għax xitan jista' jidher kull forma. U diġà tilkom janka sandlu ta' dawl jista' jidher. Mela dak id-dragun, is-serp tal-Edem mela vera kien, u simbolu dak. U da juri wkoll. U dan Ġesu ta' qed jirrevela lil Ġwanni ta' da Ġesu. Jiġifier min joqgħod jgħid da qed igiddeb il-Ġesu.
biex noqogħdu attenti, ħafna rridu noqogħdu attenti. U hemm baħar jaqsam bej serp u dragun. żgur. Ġifieri serp huwa kreatura tal-Alla kien. Mela. Sa ċertu punt sabiħa. Anka dragun, għax imsemmi bej wieħed u ieħor ta' imma dragun, xi Le, ħaġa- dragun hemm Levitian. Leviathan. Għax hemm li jkun hemm, le, imsemmi wkoll. Mid-dera nqerdu għal kollox. Le, ma dat tmajnieħ, Moħxin, mhux ħażin. mela, tmajnieħ mhux sew, sar obiż. Obesity, għandu problema tal-obesity, mela. Għajana, nitqu naqra, għax daw mhumiex affarijiet tadda, imma fis-sens li. Għandhom sens. Mela, Jagħmlu sens. Mela, konsa taqra xi ħaġa. Mela, se naqraw minn Iżajja kapitlu 42 vers 1 biex nuru li l-iskop tal-1000 sena renju ta' Kristu u li se jsaltan da bħala re Kristu fuq l-Iżrael u fuq il-nazzjonijiet kollha tal-art. Mela. U dan jikkonferma wkoll li Kristu biss jista' jġib il-paċi vera u dejjema fid-dinja, sakemm il-bniedem jipprova jfittex il-paċi hu mhux ser nexxielu għax hu ser iwassal biex l-Antikrist jieħu over. Imma mbagħad insibu li Kristu se jagħmel hekk. Ara, il-qaddej tiegħi minn Iżajja 42 Ok. Min Vers Iżajja wieħed. 42. għal minn għandu l-Bibja jġibha ovvjament idej Iva, u jaqra. U minn fejn? Vers? Vers wieħed. Ara, il-qaddej tiegħi li jien inwiżnu il-maħtur tiegħi li fih ruħi titaxxaq qed l-ispirtu tiegħi fuqu u jxandar il-ħaq lill-ġentili. Tara, ġifieri l-ġentili huma n-nazzjonijiet kollha. U sejħu over għal Kristu qed jirreferi hawnhekk Iżajja. Ġifieri dak huwa eżempju wieħed tal-iskop tal-1000 sena renju ta' Kristu. U aħna ħankunu qegħdin nirrenjaw miegħu, Ekku. Ġifieri aħna jkollna. Urarani fil-isjen. Ajma. Fil-fatt aħna msejħin prinċipijiet u prinċipessi ġifieri kelma tal-Alla. Ġifieri jien sa jkollha u inti, all right, ħajkollna il-parti tagħna. Kulħadd għandu l-rol tiegħu. U peress li aħna nkunu bil-ġisem glorjus, ħankunu bħal Ġesu wkoll, anka nkunu nistgħu ngħaddu minn ġol ħju. Ħitan, minn Kif għalla ġol Ġesu għalla per ġifir meta mar la perru, memmek meta wara li rxoxta. Għal min jaħseb. Fej kienu għedin jistennew l-Ġesu, mux l-Spiritu Santu, sorry. Fej kienu għedin ġodik il-kamra x'kienu għadhom għedin jibżaw. Meta kienu għatlu l-Ġesu. Ġifieri għal min ipoġġi tama tiegħu fit-teknoloġija u fix-xjenza u fil-computers. Naħseb dina hija ferm aqwa minnhom. Mela, ġew wasanna għaddew 20 minuta oħra wasanna riklami biex rid ngħidilkom dan. Wara daw l-1000 sena se jarġgħu iħollu għal ftit rajnija din lil-Satana dawk it-tlieta, okej. U mbagħad se ngħidilkom wara r-riklami sa jiġri. Ekku proset. Il-verità tibqa' dejjem. Il-verità hi Kristu. Il-verità tibqa' dejjem. Il-verità hi Kristu. Mela wasanna mbagħad sa jiġri mill-ewwel ħammorru fuq il-punt għax tant hemm xi tgħid u tant inkun irid ngħidilkom xorti dak li naf irid inwassalulkom. Grazzi Mulej ta' dan il-programm għalikom. Glorja lilek Mulej. Mela, kif edna dawk sa jinħallu, sa jiġri taqranna Mela, jenti. ġifieri wara dawn l-1000 sena renju se jkun hemm żmien fejn kif naqraw f'Revelazzjoni kapitlu 20, vers 1, se naraw illi u rajt anġlu nieżel mis-sema li kellu l-muftih tal-bir tal-abbissi u katina kbira fidu u qabad id-dragun dak is-serp il-qadim Dik li qrajna l-ewwel. li hu x-xitan u Satana u rabtu għal 1000 sena. Però issa naraw ukoll illi dan
se jiġi meħlus għal ftit żmien. U din naqrawa f'Apokalissi l-istess kapitlu vers 20 minn vers 7 issa, mmorru vers 7. U meta jgħaddu l-1000 sena jinħall Satana mill-ħabs tiegħu u jmur iqarraq bil-ġnus li huma fl-erba' erkejjen tal-art Gog u Magog biex jitmaħħom għat-taqbida. Biex jiġmaħħom għat-taqbida, lat tagħhom u daqs ir-ramel tal-baħar. Mela, għafna għalja. Jiġifieri in-nies, il-popli kollha ta' kull nazzjon li sa jkun hemm daqs ir-ramel tal-baħar. Għaddew 1000 sena, sa jgħaddu 1000 sena f'dak il-ġimil kollu, u jkunu qegħdin jgħixu ma' Ġesu u aħna miegħu u magħhom, u sa jarġa' kif iħollu, xorta sa jarġgħu imorru, u sa għajmu gwerra fl-imkien mal-Antikrist, kontra Kristu. U sa jkun hemm daqs kemm hemm ara kemm hemm ramel, immaġinaw dak ir-ramel sa jkunu in-nies. Ġifieri dawn ma jkunux kuntenti bis-saltna ta' 1000 sena ta' Kristu, xorta jkunu jridu jerġgħu jirribellaw. Mela. Fil-fatt hemm miktub, għax dija mhux kulħadd jemmina din li aħna predestinati, Alla jaf min sa jgħidu iva jew le. Aħna qabel id-dinja miktub li aħna predestinati li nisa nkunu tiegħu. Mela, u mbagħad id-demonju li kien qarraq bihom ħankomplu naqraw minn vers 10, sapruh imwadda fil-bellija tan-nar u kubrit, issa din id-darba l-infern qegħdin nitkellmu aħna. Fejn hemm ukoll il-bima u l-profeta qarrieqa. U jibqgħu jibatu lejl u nar għal dejjem ta' dejjem. Umbat, ara xem miktub, ħankomplu naqraw minn vers 11. Rajt umbat tronk kbir abjad u l-dak li ju bil-qeda fuqu. L-art u s-sema ħarbu minn quddiemu bla ma nstab post għalihom. Ħajkun hemm new heaven u new earth. U rajt il-mejtin, gbar u żgħar quddiem it-tron. Infetħu l-kodba ġej il-ġudizzju issa wara dan kollu. Infetaħ ukoll ktieb ieħor dak tal-ħajja, imbagħad il-mejtin sar ħaq minnhom fuq l-emejjel tagħhom skont ma kienu mniżla fil-kodba. Il-baħar rat lura l-mejtin li kien hemm ġo fih u hekk ukoll il-mewt u l-qiegħ tal-art raddew lura l-mejtin li kien hemm ġo fihom, jiġifieri l-inferni hemm bħalissa mhuwiex bħal dan l-ar wieħed imbagħad, għax fil-fatt hemm second death. Aħna għaddejna mill-ewwel mewta, aħna il-believers, il-għala għaddejna mill-ewwel mewta, għaliex aħna meta tammidna. Tajna ħajjitna l-Kristu. Dik tfisser li aħna mitna u rġajna x'uxtajna sa kreazzjoni ġdida. Mit il-bidem il-qadim u U kif kemm il-darba nispjegalkom jiena li aħna meta qalbna tieqaf, ġifieri immutu, dik mhux hemmhekk sa norqdu aħna. Okay, sa narġgħu nirġu xtaw u mbagħad inkomplu mal-muleki kemm il-darba qedtilkom ukoll. Mela, ħankompli naqra minn vers 14. Mbagħad il-mewt u l-post il-mejtin ġew mixħuta fil-bellija tan-nar, dila tan-nar hija it-tieni mewta u ġiet. Hekk ukoll minn ma nstabx imniżel fi ktieb tal-ħajja kien mixħut fil-bellija tan-nar. Mbagħad orina dik l-istampa hi li orejt l-ewwel. Sur direttur. Mbagħad sa ismewiet diki ismewiet hemmhekk qed isir il-ġudizzju u hemmhekk fuq wara hemm New Heaven and New Earth u ħajkun hemm Ġerusalem ġdid. Ġerusalem ġdid li jekk komplu taqraw mbagħad kapitlu 21. Kapitlu 21. Jispjega bil-isim kollox Ġwanni. Bis-sizes. Kollox. Sa nkunu aħna nimxu fuq. Kulħadd imbagħad kollha li ġew il-ġudi The fields of gold, u xek.
Il-believers aħna diġà ġejna ġustifikati, aħna diġà lesti il-ġudizzju tiegħu, bekk aħna nafu di skont il-kelma tal-Alla taġi fiha x'is-sagrifiċċju għamlu mitmu u aħna minna fih. Ok, aħna ta' Kristu issa. Amen. Ok, mela, bekk nafu li aħna se jġenna, mhux għax aħna perfetti, imma xħallas għalina Ġesu. Mela, u kull min sa jemmen ukoll hekk sa jiġrillu ħalna. Issa, mbagħad imma kif qedtilkom mela sa jsir dan kollu il-ġudizzju kbir. Aħna nkunu hemm miegħu. Amen. Nkunu qegħdin naraw anke l daw in-nies li min jaf kemm il-darba dnilhom u tajnihom il-kelma u ma kinux semgħu. Ekku. Aħjar tisimgħu ta'. Insomma, nirringrazzja lill-Alla. Grazzja l-Malejku. Li irnexxi lax din kienet ħolma tiegħi u din ħolma serat realtà. Amen. Nirringrazzja ta' min qed imexxi hawnhekk kif livin lil Karl li jogħġbu. Tina dan il-programm biex inwasslu il-verità. Amen. Tixtejdu talba miegħi ħalli tistiednu int li smajt dan kollu jekk trid tistieden lil Kristu f'ħajtek. Kull m'għandek tgħid huwa. Missier ħanin, missier ta' smewiet. Aħfir li dnubieti. U iva, nitolbok li tgħinni għax jien irrid nemmen fi Kristu, li Kristu huwa l-Messija. Li mingħajru jien ma nistax ninħeles minn dawn il-ktajjen li għandi madwari. U biss jista' jeħlesni. U biss, iva nemmen li mitalija u ħajrxoxta u jien ħanirxoxta miegħu. Għalhekk nitolbok biex tibgħat li l-Ispirtu Santu fija. U l-ġisem tiegħi jsir it-tempju tal-Ispirtu Santu. Nitolbok dan f'isem Ġesu, Amen. Amen. U jekk tkun din it-talba, ixxierek ma' knisja li xandar il-verità biss li torikom il-provi permezz tal-kelma tal-Alla. Għax hemm tikber u min hemm sa tiekol u il-ġisem ħaj Ġesu. Il-ġisem ħaj u xi ġifieri? Għaliex hu ġie bħala ġisem u mbagħad batilna l-Ispirtu Santu. U l-Ispirtu Santu sa jmexxina u li kell min hemm il-kelma. Sa nagħlqu hawnhekk u sa nagħlqu bil-kanzunetta li komponejt inti hemm arranġamenti tiegħu ħankanta miegħek illum ta'. Ejja ta' din għandha messaġġ. Ħanaddu għal din il-kanzunetta li jisimha. Qatt ma nixban faħrek. Mela hija ħanfaħru flimkien. Dinja fermi maġra, dinja fermi nqarqa, għatmanda ħina l-mulej. Dinja fermi maġra, dinja fermi nqarqa, għatmanda ħina l-mulej. Tadem imħabba u ġmil, jirġa mill-qalb ta' Kristu rebbieħ.
Tantem imħabba u ġmil jirġa mill-qalb ta' Kristu rebbieħ li fuq arkom dejjem nil u l-sini nħol u waqt li l-issen dal-klim. Ġesu għaziz, għatmu bizzejiet li nannilek minn ġdid. Oh, Sidi, Ġesu għaziz, għatmu bizzejiet li nannilek minn ġdid. Kull fejn jina jimmur, kull fejn jina nistri. Ġesu, Ġesu, Ġesu bissu għajtri. Dinja fer min dawla, dinja fer min serħa, fittex wiċċil mulej. Dinja fer min dawla, dinja fer min serħa, fittex wiċċil mulej. Għax tantem imħabba u ġmil, jirġa mill-qalb ta' Kristu rebbieħ li fuq arkom dejjem nil u l-sini nħol u waqt l-issen dan il-klim. Oh, Sidi, Ġesu għaziz, għatmu bizzejiet li nannilek minn ġdid. Oh, Sidi, Ġesu għaziz, għatmu bizzejiet li nannilek minn ġdid. Kull fejn jina jimmur, kull fejn jina nistri. Ġesu